9 miljon euro. Dawn huma fondi iddedikati biex ikunu restawrati is-swar tal-Isla fuq medda ta' madwar 9 kilometru u biex isir intervent fuq il-Ġnien tal-Gardjola. Is-swar tal-Isla u l-Gardjola huma postijiet sinonimi mal-Gżejjer Maltin, speċjalment meta nippromuovu pajjiżna mat-turisti u dawk li jżuruna. Madankollu tul is-snin ftit li xejn ingħataw attenzjoni u għalhekk kien wasal iż-żmien tar-Restawr. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Sibt filgħodu, is-Segretarju Parlamentari Ian Borch Żvela l-pjani tal-Gvern għal dan il-post. Rajna l-ewwel net kif inkomplu l-proġett jiġifieri oriġinali li nlestu x-xogħlijiet tal-fortifikazzjoni fil-Belt Valletta u l-Birgu. Iżda mbagħad meta anke rajna li kien hemm tfaddil u allura stajna nallokaw aktar fondi Ewropej qedna għaliex anke l-Isla m'għandix tibbenefika minn dawn l-interventi. Il-konservazzjoni ta' dan il-wirt storiku se ssir mil-livell tal-baħar il-fuq, bit-tama li swar li jinsabu fi stati deteriorat ħafna jiġu salvati. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borch għan li l-Gvern rid jiżgura li n-naħa t-isfel ta' Malta tingħata spinta l-attenzjoni xierqa għaliex kien hemm anke żmien meta kienet nieqsa mill-proġetti kapitali. Ix-xogħlijiet iffinanzjati mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali huma kkoordinati mid-Dipartiment tar-Restawr. Borch spiega kif bħalissa hemm issejħa l-offerti u jekk kollox imur kif maħsub, ix-xogħlijiet jibdew bejn April u Mejju ta' din is-sena. Is-sindku tal-Isla Justin John Camilleri irringrazzja li l-Gvern preżenti tax-xogħol li qed jagħmel u ddeskriva din l-aħbar bħala l-aħjar waħda li qatt kellu l-Kunsill.